F'sena li l-Marsa ntefet taħt il-lenti lokali jekk kif ingħatat it-titlu tal-Belt Kulturali 2022, issa dan il-lokal sar ukoll fi presepju. Dan b'xena tal-attività li fiha twilet il-bambin pasturi li jqarbu lejn id-dixxendenza Maltija. Dwar din l-idea tkellimna mal-presipis tal-Anbriffa li bħalissa għandu wirja ta' presepju fil-binja tal-Kunsill Lokali tal-Marsa. Avviċinani l-Sentku, issa oħra l-majt wirjaw hekk biex neżeb biex il-presepju tiegħi u avviċinani peress li ħaddu s-sena kulturali biex nagħmlu wieħed fuq il-Marsa bil-karatri Marsin ukoll. Tawna xi ritratti u xi affarijiet li riedu li kellhom bżonn u flimkien ma' Derin ħdimna dal-proġett. Alan għandu kollezzjoni ta' presepi li ħadem fit 8 snin li ilu jaħdimhom u li jvarjaw minn presepju mdaqsina l-uħut żgħar iżda fihom kull dettall. Il-presepist jaħdem mal-iskultur Derin Spiteri li bi preċiżjoni jagħti ħajja biċċa tafal illi minna joħloq il-pasturi ta' terrakotta. Il-presepju Marsi għandu fih lil San George Preka fost il-karatri Marsin u ma jonqosx ukoll lil tal-ħobs li malli tara l-pastur tiegħu bħal donnok tisma lajta li għamlitu popolari mal-Marsin. Imma ħadd gost ħafna għax kienu f'ambjent sabiħ u ambjent Malti u saret xi ħaġa li saru japprezzaw ħafna l-Malti. U l-iskop huwa li inti l-natività tagħmilha f'post iktar li mdorri taraħ fih, allura ddaħħal il-miliet fl-ambjent tiegħek. Il-wirja tal-presepji ser tibqa' miftuħa sa 8 ta' Jannar.